Simon Busuttil jinsab maqtuħ mir-Realtà. Dan qalu l-Prim Ministru meta kien qed jitkellem dwar il-proposta li jagħmel il-kap tal-Oppozizzjoni fuq Mir-Realtà. Proposta li kienet ukoll kritikata minn numru ta' rapporti indipendenti u wkoll diversi kumpaniji finanzjarji. Jien kif smajta, kellimt il-kollegi tiegħi, kellimt il-Edward, il-Lewis Grek, qedtilhom ejja nġibu parir għax jien sa fenna fien jekk kumpanija jkollha track record li qed titlef il-flus huwa kriminali illi toħroġ. Kamra biex japprovaw żvilupp f'żona ODZ. Tantu hekk li issa Simon Busuttil qed jgħid li din issa tinsab għal konsultazzjoni. Ma tistax tagħmilha kif qed tgħid inti. Issa ħareġ jgħid din hija l-konsultazzjoni, issa nagħmluha l-emendi. Aħna bil-maqlub, aħna meta nitkellmu ikonna il-fatti f'idejna u dal-pajjiż ma jaffordjax l-iżbalji ta' Simon Busuttil. Intant darb'oħra il-kap tal-Oppozizzjoni ħareġ jattakka l-investiment tas-saħħa ta' 200 miljun euro li ser jibbenefika minnu l-poplu Malti Wawċi mingħajr ma joħroġ ċenteżmu. Simon Busuttil ukoll kien imċanfar mill-eks deputat tiegħu il-professur Albert Fenek li qal li qed idejquh l-istejjer inventati dwar il-proġetti tas-saħħa. U l-professur Fenek qal il-bieraħ li qed jiddejquh l-istejjer inventati dwar dawn il-proġetti tas-saħħa. U jien, I rest my case, m'għandix xinsit iktar. Meta Simon Busuttil, għallu n-nies mbagħad tarafhom fuq kwistjoni ta' kredibilità. Ma dan il-Prim Ministru żied ukoll numru ta' każi li reġgħu kixfu id-double standards ta' Busuttil.